Aħna nifhmu li l-ekonomija Maltija tiddependi ħafna fuq it-turiżmu. U ovvjament it-turiżmu madwar id-dinja mhux Malta biss kien l-iżjed settur, apparti s-saħħa naturalment, illi sofra minħabba il-pandemija. Għalina s-saħħa dejjem tibqa' priorità. Ġifieri aħna maħniex se nagħmlu xi ħaġa li tipperikola s-saħħa taċ-ċittadini Maltin. Però llum qed jidher ċar illi min ikun imlaqqam u din qed jgħidu issa anke aġenziji kbar pa' CDC u l-CDC. Min ikun imlaqqam mhux biss it-tilqima toffri protezzjoni lilu, imma toffri wkoll possibilità li hu jivvjaġġa mingħajr ma jipperikola lil ħaddieħor. U allura aħna iva qegħdin issa u negozjati u anke t-tibdil li għandna bżonn fil-liġijiet Maltin qegħdin fi stadju avanzat biex inkunu nistgħu jkollna dak li qed ngħidulu l-vaccine certificate biex persuni barranin li huma mlaqmin ikunu jistgħu jiġu Malta b'mod sikur u persuni Maltin li huma mlaqmin ikunu jistgħu jsifru jmorru fejn jmorru. Jiġu lura Malta mingħajr ma jkollhom għalfejn jqogħdu kwarantina b'mod sikur. Sikur għalihom u sikur għall-popolazzjoni. U dal-konċett tal-vaccine certificate aħna nippuxxjaw ħafna, kemm lokalment ovvjament huwa abtu għas nagħmlu xew le imma anke internazzjonalment għax naħsbu li ħajkun wieħed miċ-ċwievet illi jiftaħ l-vjaġġar u allura t-turiżmu ġewwa pajjiżna. It-tieni punt apparti il-vaccine certificate imma jrid ikun li Malta tkun pajjiż illi huwa fuq il-green list ta' pajjiżi oħrajn. ċifer ħana nut li ngħidu ħana rridu t-turisti jiġu u jistgħu jiġu b'mod sikur jekk ikunu mlaqmin. Però importanti wkoll illi pajjiżna ħaddieħor ikun irid jiġi u jkun jista' jiġi mingħajr ma jerġa' jmur lura ġo pajjiżu u joqgħod kwarantina. Allura aħna rridu nkunu ċerti li n-numri ġewwa pajjiżna l nisa s-saħħa tagħna. Imma anke biex it-turiżmu jkun jista' jieħu r-ruħ, n-numri jibqgħu żgħar, naf li hemm ħafna nies qed jagħmlu ħafna sagrifiċċji għax il-miżuri qed innaqsuhom b'mod kawt, imma importanti ma nerġgħux jolgħu n-numri ħalli pajjiżna jibqa' fuq il-green list ta' pajjiżi oħra biex inkun jistgħu jattira turisti lejn Malta.